Intkom amatorjali, ħallu n-nies kompetenti fl-industrija jmexxu. Intkom uffiċjalment l-akbar diżappunt. Itilqu tersqux lejlena Malta, tajbin biss biex iċċabx b'alf kierem. Sosna dan mingħajr ebda tidwir ta' diskors mod mill-aktar ċaru tont Alex Kutajjar, ex-it il-lemenija tal-ex ministru u ex-deputat mexxej Konrad Mizzi, li għal perjodu twil kien jifforma parti mill-istaff tal-istess ministru. Diskors indirizzat fil-konfront tal-Ministru Mirjam Dalli u ċermen eżekuttiv tal-Ena Malta Ryan Fava. Kutajjar attakka l-gvern ta' Roberta Bella li qiegħed ifarfar il-ħtija tal-kriżi tad-dawl fit-tmexxija preċedenti. Waqt li irrefera li jom bħala qatt ta' imbarazz. Alex Kutajjar ħeġġeġ li Ministru Mirjam Dalli biex tmur tinħeba u titlaq illum qabel għada, hekk kif bl-attitudni tagħha qed jieħel gvern sħiħ. U insista li l-Ministeru tal-Enerġija u l-Ena Malta qed immexxu fi kriżi sħiħa kif installaw 14 il-ġenerejta li jaħdmu bid-diesel bil-konsegwenza li qed jikkawżaw tniġġis f'żoni residenzjali. Kompla jgħid li l-Ministru Dalli għamlet sensiela ta' fallimenti fosthom l-iskema tal-BCRS, servizz li fost oħrajn qed iwassal għal litri sħaħ ta' fjuwil moħlija biex iċ-ċittadini mur jixħed il-fliexken għal ftit ċenteżmi. Huwa qal li hija responsabbli b'mod assolut mill-akbar ammont ta' tuħ fil-provvista tal-elettriku fl-istorja ta' pajjiżna minħabba nuqqas ta' pjanar u nuqqas ta' investiment fid-distribuzzjoni. L-influenz li attakka l-Project Green responsabbli minnu l-istess Dalli fejn sqal li aktar kellhom banners mill-siġar. Kif ukoll ċanfar il-fond li ma għamlet ebda ċentru ta' distribuzzjoni jew pjanijiet konkreti għal ġenerazzjoni ta' enerġija ġdida. Intant wara pressjoni li qed issir quddiem il-fatt li għal dawn l-aħħar mijiet u eluf ta' familji spiċċaw ibatu fis-sħana li qed iġib miegħu issa f'pajjiżna minħabba l-tuħ ta' dawl l-Ena Malta qalet li kummenti li qed isiru huma xejn għajr propaganda. F'post fuq Facebook l-Ena Malta taċ tifhem li l-kummenti ta' propaganda qed ikomplu jżidu mal-pressjoni u kundizzjonijiet xejn faċli li ħaddiema qed jaffaċċjaw. Meta s-sibt kienet qed tiġi intervistata minn Andrew Zapparti fuq 103 FM, il-Ministru Mirjam Dalli qalet li tinsab inkwetata minħabba din is-sitwazzjoni ta' tuħ tad-dawl li spiċċa fiha pajjiżna t-tieni sajf konsekuttiv. Iżda fl-istess waqt insistiet li x-xogħol li sar fis-sistema tad-distribuzzjoni tad-dawl ħadem.